Anzjan ta' 80 sena u l-15 il-vittma tal-coronavirus f'pajjiżna, is-sitt fatalità tal-pandemija fl-aħħar 4 ġimgħat. Dan l-anzjan kien ikkonfermat pożittiv il-ġimgħa li għadda, iddaħħal l-isptar Mater Dei l-erba' u miet il-ħamis. Apparti din il-fatalità, fl-aħħar jumejn f'pajjiżna kellna aktar minn 100 każ ġdid ta' COVID-19. Matul il-jum kien ikkonfermat li 42 persuna oħra ittestjaw pożittivi. Bekk it-total ta' każi pożittivi mill-ewwel każ f'pajjiżna fis-7 ta' Marzu li għadda tela għal 2378. Min-naħa l-oħra fl-aħħar 24 siegħa fiequ 43 persuna oħra. Meta wieħed jgħod dawn mal-persuni li sfortunatament tilfu ħajjithom kawża tal-virus, jinnota kif il-każi attivi issa huma 461. Net News jibqa' l-uniku li qed iħabbar iċ-ċifri reali dwar il-coronavirus f'pajjiżna, illi inkludu wkoll każi ta' immigranti. Dan wara li ftit tal-ġimgħat ilu fuq insistenza tal-Prim Ministru Roberta Bela, l-immigranti li jkunu riżultaw pożittivi għall-virus ma baqgħux jingħaddu ma' ċifri uffiċjali imxandra mill-Ministeru tas-Saħħa. Il-Ministeru spjega li fl-aħħar 24 siegħa saru 1957 swab test. Dan juri tnaqqis konsiderevoli mill-medja ta' 3000 test li kienu qed isiru fl-aħħar jiem. U fid-dettalji dwar il-każi li riżultaw l-erba' kien konfermat li 10 kienu każi f'residenzi tal-anzjani, 18 minn kumpanija tal-kostruzzjoni, 2 importati, 5 qraba ta' każi li diġà kienu magħrufa, 3 minn kollegi u wieħed b'kuntatt dirett minn persuna oħra li diġà kienet ir-riżultat pożittiv. Sa dan it-tant minn nofs il-lejl l-ajruporti kollha ta' Pariġi u Marsilja fi Franza se jiżdiedu fil-lista li kien ħareġ il-Gvern Malti tal-pajjiżi oranġo li jfisser li min ikun ġej minnhom irid jagħmel test tal-COVID mhux aktar minn 72 siegħa qabel u jrid juri riżultat negattiv. Il-lista ġurnata hi din: Spanja, l-ajruporti ta' Madrid, Barcellona u Girona, ir-Rumanija, ir-Repubblika Ċeka, it-Tunezija u Franza, l-ajruporti kollha ta' Pariġi u Marsilja. Persuni li jidħlu f'Malta minn xi wieħed minn dawn il-pajjiżi u li jonqsu milli jipproduċu riżultat tat-test jistgħu jkunu sottomessi għall-ittestjar f'Malta u jistgħu jkunu soġġetti għal kwarantina.